Bdew ix-xogħlijiet taħt il-Baħar ta' Tin Interconnector, fażi importanti fil-proġett ta' Tin Interconnector tal-elettriku bejn Malta u Sqalija. Permezz ta' dan il-proċess qed inħoloq mina taħt l-art taqgħet il-parti fuq l-art ma' dik taħt il-baħar biex il-kejbil jgħaddi mingħajr il-ħtieġa ta' skavar fuq il-kosta. Il-kumpanija Norveġiża Nexans qed twettaq dawn ix-xogħlijiet f'Malta waqt li aktar tard din is-sena l-istess proċess huwa ppjanat li jsir ukoll fi Sqalija. Dan qabel jibda jitqiegħed il-kejbil taħt il-baħar minn Malta lejn l-Italja. Il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli qalet li t-teknoloġija li qed tintuża għat-tħaffir tnaqqas kemm l-inkonvenjent u kemm l-impatt ambjentali waqt li xogħlijiet qed jiġu koordinati minn Interconnect Malta flimkien mal-konsulenti tekniċi tagħha Rina Consulting. La darba jitlesta tħaffir fiż-żewġ naħat il-kejbil ta' taħt il-baħar jingħaqad ma' dik fuq l-art permezz ta' transition joints installati minn tekniċi speċjalizzati. Minkejja daqs tal-proġett ħafna mill-infrastruttura se tibqa' ma tidirx u b'impatt minimu fuq il-pajsaġġ. Meta jitlesta tin Interconnector se jirdoppja l-kapaċità ta' Malta li tkun konnessa man-netwerk Ewropew tal-elettriku, issaħħaħ is-sigurtà tal-provvista tal-elettriku u jiffaċilita integrazzjoni akbar tal-enerġija li tiġġedded fis-sistema elettrika tal-pajjiż. Il-proġett li jiswa madwar 300 miljun euro huwa kofinanzjat mill-fondi Ewropej. Il-Ministru għall-Fondi Ewropej Kita Sopparditanti qal li dan l-investiment se jkompli jsaħħaħ is-sigurtà tal-provvista tal-enerġija u jgħin biex il-familji u n-negozji jibqgħu jgawdu minn prezzijiet stabbli tal-elettriku.